Ara, r-reazzjoni kienet pożittiva. L-ewwel net kellek żona ta' 3000 metru kwadru li kienet se tinbena imma issa bid-deċiżjoni li ttieħdet u li ħadna mhux ser tinbena u ser issir spazju għall-komunità, spazju aħdar. U kellna diversi kummenti u suġġerimenti mir-residenti, mill-komunitajiet tal-madwar, mill-laqdiet li jaħdmu f'dawn l-akwati u anke mill-Kunsill Lokali. U abbażi ta' dawk il-suġġerimenti saru anka bidliet fil-pjanijiet oriġinali. Ġifri għandek areas li huma segregati skont l-etajiet. Meta ngħid segregati jfisser li jkunu jappellaw għal ċertu etajiet differenti. Ittieħdu l-kummenti ta' tfal dwar x'tip ta' green space xtaqu jaraw li jkollok area li tkun iktar iddedikata għal min jixtieq jistrieħ u jirrilassa anke mentalment. Daw kienu kollha kummenti u suġġerimenti li ġew mingħand in-nies u li ġew inkorporati f'dan il-proġett. U allura inti meta jkollok il-feedback tan-nies ikun hemm iktar sentiment pożittiv għall-proġett. Issa l-proġett wasal fit-tieni fażi tiegħu biex ngħidu hekk, ressaqtu l-proposti l-awtorità tal-pjanar, hemm xi indikazzjonijiet dwar kemm se jieħu biex jitlessa? Ara, la darba ikun hemm l-approvazzjoni min-naħa tal-awtorità tal-ippjanar. Mbagħad huwa stmat li x-xogħlijiet minn meta jibdew sakemm jitlestew jieħdu madwar 24 xahar. Ġifieri qegħdin ngħidu firxa ta' sentejn. Ovvjament il-proċess kollu wieħed irid isegwih biex il-proġett ikun proġett li jkun approvat mill-bidu sal-aħħar.